ħidma ta' ġimgħat u xhur minn studenti u dilettanti tar-robot. Għal tmiem din il-ġimgħa, numru kbir ta' dilettanti bejn it-8 u 16-il sena qed jippreżentaw ir-robots li jagħmlu kollha bl-idejn f'kompetizzjonijiet, workshop u preżentazzjonijiet ġewwa l-MFCC f'Taqali. L-uffiċjal edukattiv għall-ICT fil-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol, James Catania, iħeġġeġ lin-nies biex jattendu jaraw it-talent ta' dawn it-tfal u żgħażagħ. L-istudenti huma dejjem il-qofol ta' din l-attività. Dal-għodu fil-fatt għaddu kemm kienu 5,000 student kważi b'kollox, kemm jeżebixxu x-xogħol li jagħmlu matul is-sena, jeżebixxu x'qed jagħmlu l-iskola, juru l-proġetti u juru kemm vera jafu jsolvu problemi fil-kompetizzjoni differenti li jkollna hawnhekk. Skejjel tal-primarja nataw l-isfida li jagħmlu proġett sabiex jgħinu l-gżejjer Maltin permezz tar-robots. Waħda mill-istudenti, Nina Kusto, flimkien ma' sħaba ħarġu bl-idea li jagħmlu mina bħala akwarium filwaqt li jkun hemm karozzi elettroniċi li jaqsmu din l-istess mina. Iddeċidejna li din it-tunnel nibnuha biex aħna forsi nistgħu ngħinu lin-nies li jgħixu għawdex u forsi jaħdmu Malta. Ċfir nagħmluha aktar faċli għalihom. Fil-workshops hemm saħansitra robots ta' films popolari fosthom Wall-E u Star Wars. Inti tiġi biex tipprova l-affarijiet, tmittidek u tipprova affarijiet ġodda. Għaw 65 workshop differenti x'jistgħu jagħmlu min jiġi jarana ġifieri. Barra minn hekk għandna diversi aspetti, pereżempju l-aspett tal-karrieri fit-teknoloġija, l-aspett tal-gender gap biex inħajru iktar tfajliet u nisa jidħlu fl-industrija tax-xjenzi, teknoloġija, matematika u inġinerija. L-attivitajiet se jibdew minn nhar il-ġimgħa 20 ta' April u jiġu fit-tmiemhom il-ħadd 22 bl-entratura b'xejn.